L-aħwa, għaliex spiss biex ma ngħidx ħafna drabi kull meta nieħdu sehem minn din l-ikla ma tantx niġu affettwati. Il-għala. Kultant don ngħid qisna papri aħna, ejja għal-ilma fuqna, però l-ġilda tagħna ma tixxarrabx. Ġimgħa wara ġimgħa nieħdu sehem minn din l-ikla ma donna mhix qed taffettwana kemm suppost. Mhux qed nitkellem emozjonalment biss ukoll, mela le, imma l-fidi tagħna, l-imħabba tagħna, t-tama tagħna, devozzjoni tagħna lejn Kristu. Niġu u forsi noħorġu minn hawnhekk bl-istess mod li tħanni l-għala. Jistgħu jkunu ħafna raġunijiet, però raġuni minnhom tista' tkun forsi maħniex qed nifhmu għadna maħniex qed nifhmu x'qed jiġri hawn l-iskop lan ta' din l-ikla jista' jkun. U għalhekk dak li ħanaqsam magħkom għandu jservi biex forsi jgħinna nifhmu naqra aktar. U aktar ma nifhmu nittama li aktar allura ngawdu u niġu affettwati b'dak li qed nagħmlu meta aħna qegħdin nagħmlu affarijiet sempliċi. Żewġ affarijiet primarjament qed niklu u nixorbu. Imma fihom qed nistqarru tliet affarijiet profondi li aħna komunità, ġisem, li aħna bil-ġuħ, aħna komunità bil-ġuħ, u li aħna komunità li qed nistennew. Iġifieri l-ikla qed ngħidu hija stampa ta' intimità, ta' qrubija. Aħna ma min niklu. Primarjament niklu ma' dawk li huma viċin tagħna, ma' dawk li nħobbu, ma' ħbieb tagħna, mal-familjari tagħna, għaliex l-ikla qed tesprimi, qed tixhed intimità, imħabba. La darba hemm ħobża waħda naqraw fl-ewwel Korinti 10 vers 17, aħna l-ħafna nifformaw ġisem wieħed għax nieħdu l-kol sem minn ħobża waħda. Din l-ikla hija stampa ta' familja, ta' ġisem, ta' komunità. Mela ninġabru biex niklu nixorbu flimkien għaliex aħna komunità l-ewwel raġuni, t-tieni. L-ikla hija wkoll stampa biex ngħidu hekk ta' dipendenza. Kull darba li niklu aħna fil-ħajja tagħna u nixorbu x'qed ngħidu, aħna niddependu fuq l-ikel, il-manteniment tagħna. Mhux hekk tikolx fil-ħajja normali, tixrob x'ux ħajġrilek, ħatmur lura u ħatmut. Anka hawnhekk, ħbieb, kull darba li niklu l-ħobs qegħdin nistqarru illi aħna dipendenti fuq Ġesu. Jekk aħna ma niġux mitmuajn minnu spiritwalment l-ewwel qabel kollox ħaninxfu, ħammutu. Il-fidi tagħna ħatonqos, l-imħabba tagħna ħatidbil, it-tama tagħna wkoll ħatinxfinna. Allura qed ngħidu li għandna bżonn lilu biex imantnina. Hija stqarrija qawwija, il-fatt li aħna qed niklu nixorbu flimkien. Dik hija t-tieni ħaġa, mela qegħdin ngħidu li aħna bil-ġuħ għal Ġesu. U t-tielet ħaġa li klaw wkoll hija stampa ta' stennija. Okay? Waqt l-aħħar ġiena Ġesu tkellem u wera x-xewqa tiegħu li jkollu jixrob mad-disċipli tiegħu fis-sadna ta' missieru. Hemm jaf kemm il-darba smajnija. Għalhekk kull ikla kif ġili għadna tħares lura, però tħares ukoll il-quddiem. Jekk nistgħu nużaw terminu din l-ikli hija appetizer. Mingħajr ma naqsu xejn mill-valur tagħha. Appetizer. Għal dak il-pranzu, għal dak il-bankett kbir li hemm jistennina fil-ġenna. Għalhekk it-tielet ħaġa ninġabru flimkien biex niklu nixorbu għaliex aħna komunità li qegħdin nistennew. Okay, jiġifieri ħalli kull wieħed waħda minna mela anke b'daw l-ħsibijiet neżaminaw lil nfusna m'għandniex ħafna ħin, imma ta' min nistaqsu anke f'dal mumenti konxu li jiena parti minn il-komunità, mhux niġi hawnhekk u tlaqt il-barra u jisu ma ġara xejn, jiena parti minn dal-ġisem, qed ngħix f'xirka ma' dawn l-aħwa, qiegħed nagħti l-impenn tiegħi biex b'xi mod jew ieħor ngħinhom, nissapportjhom, ninkoraġġihom jew le. Jew iktar moħħni fija nnifsi, fid-dinja tiegħi, l-bżonnijiet tiegħi. Ta' min nistaqsu lil nfusna aħna għandna ġuħ għal Kristu għal xiex inti mġewwaħ u mġewħa. Jew iktar qed tiġġewwaħ ħanajtek għall-affarijiet materjali. Dawk li qed jimluk, dawk li qed vera ituk is-sodisfazzjon huwa Kristu li għalih inti imġewwa. Tajjeb li nistaqsu dal-mistoqsijiet u wkoll qed ngħixu bistennija
Ngħixu fil-preżent imma bistennija b'antiċipazzjoni għal dak li Alla għandu mħejji għalina meta aħna naslu f'daru tas-sema fil-ġenna. Mela l-aħwa bil-parteċipazzjoni tagħna waqt li qegħdin niddikjaraw darba wara oħra li aħna komunità li aħna bil-ġuħ u li aħna qegħdin nistennew. Però tajjeb illi ma niddikjarawx biss, b'dak li qed nagħmlu, imma wkoll napplikaw. Alright, ejja nitħeġġu ħalli fil-ħajja tagħna ta' kuljum nkabru dan il-ġuħ u l-aċċa għal Kristu ngħixu f'dipendenza fuqu, ħalli ngħixu f'xirka rib xulxin u nimpenjaw ruħna, alright, f'servizz il xulxin u wkoll ngħixu b'antiċipazzjoni għal dik il-festa meraviljuża li hemm tistennina fil-ġenna.